L-għawwiema fin-Nofsinhar ta' Malta għandhom bajja oħra fejn jistgħu jgawdu s-sajf, wara li fl-aħħar ġimgħat ġiet irriġenerata il-bajja ta' Għar Aħmar f'Marsaxlokk. Din hija r-raba bajja li fl-aħħar ġimgħat saru xogħlijiet estensivi fiha mill-Ministeru għat-Turiżmu b'kollaborazzjoni mal-Awtorita Maltija għat-Turiżmu u l-Fondazzjoni għall-Iżvilupp taż-Żoni Turistiċi sabiex terġa' timtela bir-ramel. Din il-bajja ġiet estiża b'aktar minn 15-il metru biex bekk it-tul totali tagħha issa jammonta għal aktar minn 100 metru. Madwar 2000 metru kubu ta' ramel tħammel miż-żona tal-magħluq. Il-bajja ġiet attrezzata b'passaġġ għal aċċessibilità aħjar, filwaqt li twaħħlu wkoll showers, changing rooms u faċilitajiet sanitarji ġodda, kif ukoll tqiegħdu bosta kontenituri għar riċiklaġġ tal-iskart. Il-Ministru Konrad Mizzi spjega li din il-bajja hija differenti mill-oħrajn għax se tibqa' b'mod permanenti. Dan permezz ta' installazzjoni tal-qugħ li se jsir wara s-sajf biex ir-ramel jibqa' fil-bajja u ma jinġarx mal-kurrent. Wara s-sajf se nagħmlu wkoll dik li jgħidulha burn taħt il-baħar biex ir-ramel ma jitlaqx, ġifieri din mhux bħall-oħrajn din hija bajja aktar permanenti. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi żied jgħid li r-Riġenerazzjoni ta' Marsaxlokk hija priorità u din il-bajja tikkumplementa xogħol ieħor li sar mill-istess Ministeru fil-parkeġġ u xogħol ieħor ippjanat fiż-żona magħrufa bħala tal-magħluq u kif ukoll f'xatt is-sajjieda. Marsaxlokk se tkun a proper fishing village imma parti minn hekk se jkun attrazzjoni għal Maltin u għat-turisti wkoll fis-saw tal-pajjiż. Diġaw investiment qawwi mill-settur privat permezz ta' boutique hotels u anke hotels oħrajn li se jibnew ġewwa Marsaxlokk, aħna bħala gvern committed li nagħmlu l-infrastruttura meħtieġa biex il-poplu Malti għawċi u t-turisti jgawduha. Il-proġett f'Marsaxlokk isegwi xogħlijiet simili li saru fil-bajja ta' San George f'Birzebbuġa, fil-bajja tal-Fajtata f'Witilajn u fil-bajja tal-Balluta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.